Meta jiena kont żagħżugħ, sakemm kelli xi 15, għalija s-satar kien biss il-magazzin. Kien ikollu ħafna stampi. Mill-iskola kont nixtrih u jekk ma kontx nurih lin-nannu tax kemm kien jieħu għalih. Kien ikun mimli artikli fuq is-siġar fuq l-amara. Rokna li kont naqra dejjem kien jiktibha Treverzara. Bad darba sieħbi qalli u bqajt imbella jien. Qalli mar ġewwa l-eliqi u rassatar kullimkien. Qedtlu l-aħwa ara xħela bleħen kibi u bistmerrija. Qalli leta ħadd ma ramihom dawna jimbtu minn ġol ħamrija. Qlu sorri minix nifhem. Din għalija tgeġweġija. Issa tal-li naf jiena kien isir ġo stamperija. Qalli le, mhux dak is-satar. Mhux is-satar magazzin. Qalli issa nispjegalek għax qed tifhem ħażin. Imbagħad qalli kemm dil-pjanta tagħmel ix-xari sabiħ. Qalli s-satar bħala pjanta tikber fin-nixfa u fir-rieħ. Satar pjanta illi faċli tkun għaddejt tiltaqa' magħha u żgur li tindura biha għax ixxomm il-weraq tagħha. U l-weraq ta' dil-pjanta jarmu ż-żejt, jarmu l-fwieħa. U għalhekk sieħbi kien qalli kemm dil-pjanta hi sabiħa. U jekk magħha tieħu selfie u fuq Facebook tittippoża, hu s-selfie fir-rebbieqa għaliex tagħmel fjuri roża u n-naħar imur fuqha. U li jixrob minna jażel u l-għasel li ġej mis-satar xitju bija jinżel għasel. Jien niftakar ħafna satar fil-presepju tan-nannu Wiġi. Imma llum m'għadux jaqtagħha għaliex saret kontra l-liġi. Għaliex l-għasel ta' dan naħar duquh żgur temnuna tas-satar huwa l-aqwa għasel f'Malta Għawdex u Kemuna.